Studenti li qed ifittxu li jagħmlu korsijiet ta' studju fuq bażi full-time u part-time fost l-oħrajn jistgħu japplikaw għal self ta' finanzjament għal skema ġdida li l-Bank of Valletta ħareġ fejn fl-ewwel 5 snin ma tħallas xejn, imbagħad tibda tħallas brata ta' imax baxxa. Il-BOV Studies Plus hija għodda finanzjarja ġdida li se twassal biex l-istudenti li qed ifittxu li jkomplu l-istudji tagħhom ikollhom l-għajnuna meħtieġa b'garanzija li din id-darba qed jagħmilha l-Bank Malti għall-Iżvilupp inwaqqaf mill-Gvern. Eżempju prattiku huwa dak fejn iż-żgħażagħ li għandhom ix-xewqa li jsiru bdoti fejn il-kors fl-avjazzjoni kulħadd jaf li jqum ħafna flus, permezz ta' din l-iskema żagħżugħ jista' jidħol għal kors ta' pilota b'għajnuna imprezzabbli mingħajr ma joqgħod idur fuq il-ġenituri. F'dan il-fond hemm disponibbli mal-5 miljun u nofs euro. Albert Frendo, uffiċjal tal-bank, enfasizza lan dan il-pakkett finanzjarju. Fejn hemm ammont ta' flus li tista' tsellef sa 100,000 euro fuq terminu ta' 15-il sena. Ġifieri hemmhekk għandek l-ewwel 5 snin moratorium kemm kapital u kemm imax, l-imax naturalment ma tħallsux inti. Mis-6 sena naturalment imbagħad trid tħallas brata minima ta' 2.95%. Il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna qal li dawn it-tipi ta' inizjattivi iħeġġu aktar nies biex ikomplu bl-istudji tagħhom u javvanzaw fil-karriera tagħhom. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo kompla ma' dak li qal il-Ministru Cicluna fejn stqarr li din l-inizjattiva kienet importanti ħafna biex jiżdiedu l-opportunitajiet għaż-żgħażagħ kollha. Is-Segretarju Parlamentari Aron Farrugia qal li dan hu l-ewwel proġett li qed isir minn fondi Ewropej mal-Bank Malti għall-Iżvilupp. Il-ftehim biex tibda din l-iskema ġie firmat minn Joseph Bonnici, il-President tal-Bank Malti għall-Iżvilupp, u Albert Frendo min-naħa tal-Bank of Valletta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.